Tħabbar investiment ta' madwar €1,000,000 f'infrastruttura ġdida r-riċerka fl-akwakultura bil-għan li jkomplu jissaħħu l-faċilitajiet u l-kapaċitajiet tal-entità governattiva Aquatic Resources Malta f'dan is-settur strateġiku. L-investiment jinkludi tibdil fil-pajpijiet f'qiegħ il-baħar, l-introduzzjoni ta' pompi ġodda tal-ilma baħar, sistemi moderni ta' filtrazzjoni u arja flimkien ma' boreholes ġodda. Dawn se jwaslu biex l-entità jkoll ilma baħar iffiltrat tal-ola kwalità 24 sija kuljum biex tissokta u żżid ir-riċerka u l-produzzjoni ta' speċi li jinsabu f'riskju ta' estinzjoni bħalma huma r-rizzi fost oħrajn. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli Alicia Buġejja Żgħid faħret il-ħidma professjonali tal-Aġenzija u qalet li minkejja li ira topera biss ftit aktar minn sentejn diġà rnexxielha taqbeż kull aspettattiva. Tenniet l-investiment se jgħin lil Malta tidħol fażi ġdida bħala ċentru ta' eċċellenza fir-riċerka tal-akwakultura. Dan ix-xogħol huwa importanti għax ġewwa l-Forti ta' San Luċjan l-infrastruttura li hawn hija qadima ħafna, ġifieri għandek pajpijiet u pompi li ilhom ma jinbidlu anke fuq minn 40 sena. Għaldaqstant dan investiment ta' €1,000,000 ħanaraw li nagħmlu overhaul sħiħ ta' sistema li tintuża għar-riċerka tal-akwakultura biex fl-aħħar mill-aħħar f'pajjiżna nkomplu nilħqu standards għolien fejn tidħol ir-riċerka. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aquatic Resources Malta Frank Fabre qal li mit-twaqqif tal-Aġenzija żdiedet ir-riċerka u anke l-opportunitajiet ta' xogħol fis-settur kruċjali u spjega li issa aktar tard din is-sena se jitwessaw il-programmi ta' riċerka u jiżdiedu speċi ġodda l-istudju waqt li rringrazzja lill-impjegati tal-impenn tagħhom. Dan huwa investiment ta' €1,000,000 fejn permezz tiegħu se tinbidel l-infrastruttura fl-akwakultura biex ir-riċerkaturi ta' Aquatic Resources Malta ikunu jistgħu jwettqu r-riċerka tagħhom bl-aħjar mod possibbli. Aquatic Resources Malta illum żiedet ir-riċerka qed toffri x-xogħol u mixja lejn ċentru ta' eċċellenza fil-Mediterran.